l-Ispirtu huwa d-difensur. San Pawl jagħtina lista sabiħa ta' dak li aħna nagħmlu meta l-Ispirtu ta' Ġesu, l-Ispirtu Santu imexxina. L-imħabba, il-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. Dawn huma l-frott tal-Ispirtu ta' Ġesu li jagħtina għarfien biex nażlu tajjeb, li ma nitfixklux minħabba xi frattarja li għamilna, jew id-nubiet tagħna, jew id-djufija tagħna, imma nafdaw fil-ħnina tal-mulej li huwa fidil u ġust. Ex-R Monsignor Arċisqof Charles Xikluna waqt il-quddisa li saret fis-solenità tal-Għid il-Ħamsin fil-Konkatedral ta' San Ġwan u li matula amministra s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof lill-adolescenti tal-Parroċċja ta' San Pawl Nawfraġju. Is-sagrament tal-Griżma tal-Isqof huwa wieħed mit-tliet sagramenti tal-inizjazzjoni fil-ħajja nisranija, sagrament li jissejjaħ konfermazzjoni għax jikkonferma u jwettaq il-grazzja tal-mamudija. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof qabbel l-Ispirtu Santu ma' avukat għaliex l-Ispirtu Santu jisservi bħala difensur tal-ħajja. Bħalma avukat jagħtik pariru jgħinek tirrispondi tajjeb quddiem il-qorti, l-Ispirtu Santu jagħtina l-arfin biex nażlu tajjeb mill-ħażin u jisservi ta' gwida fil-ħajja tagħna. L-Arċisqof tem jgħid li min jimxi fil-vokazzjoni li jurih il-mulej għandu miegħu il-qawwa ta' Alla.